Il-massakru tat-tqaċċit tas-siġar Ikompli din id-darba fil-Crofts Village ġewwa Qali. Bħalissa f'Qali għaddejjin diversi xogħlijiet biex jiġi rinnovat, però f'dan il-proġett jidher li m'hemmx spazju għas-siġar, dan minħabba li ħafna mis-siġar li kienu jinsabu f'din il-parti ta' Qali qed jiġu maqlugħin. Dawn is-siġar uħud minnhom siġar tal-palm u siġar tal-fjuri tal-oleandru ilhom hemm għal diversi snin ħafna qabel inbena dan il-post. Kienu diversi nies li fuq il-midja soċjali esprimew diżappunt tagħhom għal dak li qed iseħħ. Bosta kritikaw it-tneħħija ta' dawn is-siġar u sostnew li sfortunatament f'dan il-pajjiż ħadd m'għadu jagħti każ l-ambjent. Persuna partikolari saħqet li d-disin il-ġdid ta' dan il-Crofts Village seta' sar madwar dawn is-siġar u għalhekk ma kienx ikun hemm il-bżonn li dawn jitneħħew. Il-massakru tal-ftit siġar li hawn f'Malta ma jistax jibqa' jseħħ qisu xejn mhu xejn. Din hija l-aħħar minn sensiela ta' każi ta' tqaċċit ta' siġar ġewwa pajjiżna. Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena biss inqalgħu mal-500 siġra minn diversi lokalitajiet. Iż-żoni milquta minn tqaċċit ta' siġar s'issa din is-sena jinkludu diversi lokalitajiet fosthom Santa Luċija, Ħalbalzan, il-Kappara, il-Marsa, il-Mellieħa, in-Naxxar, il-Belt Valletta u Rabat Għawdex.